Tal missiru, tal-imenu, tal-Ispirtu Santu. Ringrazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għadda fl-Ispirtu Santu tkun magħhom il-kol. Jeżis illum aħna bħala parroċċa niċċelebraw il-kuruna tal-ħajja għaddisa tal-Apostlu missierna San Pawlu. San Pawlu li intrabat ma' Kristu malli sar jawwieħ u baqa' ħajtu kollha marbut miegħu u jipprika kull imkien fosthom hawnhekk Malta. Aħna nibqgħu nsejħulu missierna fil-fin dak li nissilna fi Kristu u ta' dan dejjem rikonoxxenti lejh.
ta' San Pawlo Apostlu li illum qegħdin niċċelebraw il-martirju tiegħu. Għatina nitolbuk li għandna nimxu lejk fuq l-eżempju tiegħu u nkunu xhieda tas-sewwa tiegħek quddiem id-dinja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal lill-poplu: jiena luri imwieled fl-arsu taċ-Ċiliċja, imma mrobbi f'din il-belt f'riġlejn Gamaliel u mħarreġ bir-reqqa fil-ħarsien tal-liġi ta' missirietna. Jien mimli ħeġġa għal Alla bħalma tinsabu l-kol mimlija intom Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlo Apostlu lil Timotju. Għażiż, jiena ġa mxerrek sagrifiċċju u żmien il-tluq tiegħi wasal. Tqabadt it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-bqija hemm merfuqa għalija l-kuruna tal-ġustizzja li biha f'dak il-jum iħallasni l-mulej l-imħallef ġust. U mhux lili biss, imma wkoll il-daw kollha li jkunu għexu bix-xewqa tad-dera tiegħu. Il-mulej waqaf dak iż-żmien Ġesu wera ruħu l-11 għalihom marru fid-dinja kollha xandru l-bxarat tajba li ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħamed isalva, iżda min ma jemmenx ikun ikkundannat. Reverendissimu għal-ċifrit, reverendissimu kapitlu, saċerdoti, Putin Sara u l-Apostlu s-sirna San Pawlo. Jekk imurru ħabta tas-sena 67 wara Kristu, nara raġel rid is-sebej, mhix jgħid waqt li soldat Ruman iħejjej biex jaqtadu rasu. Kien mument ibes għal Pawlu u għall-Knisja tal-Bidu. Il-Knisja kienet se tiftaqa' mill-Apostlu u missjonarju ewlieni fit-twaqif tagħha. Iċ-ċirkustanzi xejba kienu tajbin. Jikteb il-Papa Klement l-ewwel Qaddis madwar 30 sena wara l-mewt ta' Pawlu li kien minħabba l-firda u lejn. Rasu qabżet malat u minn rasu ħareġ il-ħalib li tisser les. Ma nafux kien xjum ta' xemx jew temp imċajta. Imma żgur li għall-Knisja kien jum mutlaq meta donnu spiċċa kollox. Wieħed wara ieħor kienu qegħdin jaraw id-dajja tagħhom maqtula. Ħutom minn sara fil-batija kbira u setgħu jaqtaw qalbhom u jgħidu spiċċa kollox. Niġu għall-żmiena. Iżjed minn sena ilu f'Marzu ġurnata li fiha l-Italja biss f'24 siegħa mietu kważi 700 ruħ bil-koronavirus, 11 miljun ruħ segwew raġel ieħor f'Ruma permezz tat-television u l-mezzi tax-xandir. Ma rajniex fil-Pawlu, imma rajna s-suċċessur ta' Pietru qiegħed jitlob quddiem pjazza Vojta
segwitu dinja mwerwa. Konna għandna fil-bidu ta' Volma Kera, Zminiris u bħal ninsara kif seta jaqta qalbu qudiem il-persekuzzjoni meta kien jaf li Kristu mexa qablu it-triq tat-tbatija u mixi miegħu anki fil-mitmu dlar li għaddu mill-mew. Nuru li għandna il-veri ta' dan il-missir tagħna billi bħalu ngħixu fil-ħabba u l-ħeġġa li wera lejn Kristu. Il mulej il-tmexxi
Kol wara l-ikla ħadan il-kalċi għaziz fl-idejn għaddisa u l-birka tiegħu. Reġarat il-ħaj biret, tal id-dixxikli tiegħu u qal. U jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-fatt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dnubin. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. wara jmeċa San Paolo sal-Mew. Ħajjin dawn li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħadd. Lej ma jistgħolix tidħol taħt is-sar tiegħi, żdejt biss kelma waħda kollu tiegħi kun infejn.
l-Apostlu missierna San Pawl fil-ħsieb u l-ħerqa tiegħu għall-knejjes kollha bi Kristu Sidna. Għal-grazzja talla minkejja is-sitwazzjoni għamilna festa sabiħa, riflessjonijiet sbieħ fuq San Pawl. Festa din jituża fiċ-ċirkustanzi l-aħjar li stajna nagħmlu. Nirringrazzjaw lill-Alla u nirringrazzja minn qalbi lil dawn kollha illi taw is-sem tagħhom. Kienu min kienu sew minn rama l-Knisja, minn rama barra, minn ħabsi bid-dar, eccetera. Kulħadd l-abbatini, saċerdoti, kull min ħasem biex din il-festa se tkun suċċess, nirringrazzjah minn qalbi. Din hija l-ewwel festa li qegħdin niċċelebraw din il-Knisja bit-titlu ta' Bażilika Minuri. U jkun hawn min isaqsini jgħid li Pater, xi tfisser din? Xi tfisser illi l-Knisja tagħna saret Bażilika? L-ewwel nett, il-Bażilika ma bidlet xejn minn dak li il-Bażilika hija konferma ta' dak li verament din il-Knisja.
Din il-Knisja hija l-ewwel parroċċa tad-dijoċesi, protoparroċċa. U għalhekk saret bażilika. Din il-Knisja hija santwarju importanti mhux biss nazzjonali, illa għaliex Malta marbuta ma' San Pawl, imma santwarju internazzjonali illi jiġu jżuruh il-papijiet. Għalhekk din il-Knisja saret bażilika biex nirrikonoxxu dak illi diġà hi. U biex tfakkarna wkoll, it-titlu ta' bażilika jfakkarna illi aħna l-kol responsabbli illi nieħdu ħsieb dan il-patrimonju kbir illi għandna, illi nkattruh, illi nadduh il-tawarajna. Din il-Knisja sabiħa għadha kif inhi saġenna fil-festa ta' San Pawl, hija Knisja li aħna rċevejnija minn għand dawk illi ġew qabilna. Aħna ħadna ħsiebha fi żmienna u issa nadduha lil dawk illi jiġu warajna wkoll. Nippreservaw dak illi għandna u nieħdu ħsiebu, speċjalment id-dom tal-fidi illi ġabilna San Pawl. Kienet festa sabiħa wkoll għadditna ħafna l-fatt illi biħġarna ġejna għal funzjonijiet tal-Knisja. Hekk għandha tkun il-festa nisranija. Dis-sena mmissjajna l-festi ta' barra u donnu għandna xi ħaġa nieqsa. Imma gawdejna ħafna iktar il-festi ta' ġew, il-festi spiritwali. Il-festa tiġi biex jiena nagħmel festa lil-ruħ tiegħi, biex nerġa' niftakar fil-mulej u fl-imħabba tiegħu lejja, fil-miżerikordja tiegħu, fl-imħabba tiegħu u fil-maħfra tiegħu lejn kull wieħed u waħda minnha. Għalhekk nersqu lejn is-sagramenti, speċjalment tal-qrar u tat-tqarbin dawn il-festi. Insellem mod speċjali lill-morda li hemm fi djarkom, għatuhom il-festa tajba f'isimna saċerdoti u ejdulhom illi l-mulej jħobbhom u għażilhom biex bihom jaqsmu s-sofferenzi tas-salib bħal San Pawl fil-martirju tiegħu. Min qalbi nixtieq illi ngħaddilkom il-barka Alla, issa se ngħaddilkom il-barka anki bid-driħ qaddis ta' San Pawl, jaf kemm il-darba kienu jitolbuh biex iberikhom fi żmienu u jgħidilhom kunu mberkin fl-isem ta' Alla, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Għalhekk ikun bil-bitfa issa u nirċievu il-barka Alla l-interċessjoni tal-Apostolu Missier. Il-mulej ma'kom. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Sant. Amen.